Hemm miktub, programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Nsellmilkom u nilqakom għal dana tielet programm miktub fis-sensiela li qed nitkellmu fuqha bħalissa li hija l-eżilju tal-dar ta' Iżrael li ilu issa għaddej ormai fuq l-2730 sena, imma bħalma ħanaraw fil-programmi li ġejjin il-qudiem f'din is-sensiela dan l-eżilju wasal biex jintemm. Qed naraw diġà il-mulej permezz tal-Ispiritu Santu isejjaħ nies sabiex jerġgħu jiġu lura u jqimuh kif kienu jqimuh Abraham, Isaac u Ġakob, jiġifieri jindmu mill-ħajja li qed jgħixu bħalma għamel li ben il-ħali u jerġgħu jiġu għand Alla u jimxu mal-kelma tiegħu. Jiġifieri jerġgħu jibdew jobdu l-10 kmandamenti, iħarsu il-festi li l-mulej sejħilhom tiegħu, il-festi tal-mulej u mhux il-festi tad-dinja, u anke joqogħdu attenti biex ma jitnisċux bl-laħam li l-mulej jgħid li mhuwiex ikel. U f'dan il-programm it-tielet wieħed f'din is-sensiela ser nibdew nitkellmu issa fuq kif saret il-qasma tal-poplu ta' Iżrael bħalma tafu. Abraham kellu l-Isaac, Isaac kellu l-Ġakob u minn Ġakob permezz taż-żewġ nisa li kellu ħarġu 12 il-tribu ta' Iżrael. Xi darba kien għamlulkom programm fuq fejn qegħdin inferxa issa daw in-nies li ħanitkellmu fuqhom. Imma f'dan il-programm se nitkellmu fuq din il-famuża qasma fejn naraw li żewġ tribujiet ġew maqtuwa għalihom u l-10 l-oħra ġew isseparati u ħanaraw il-mulej x'iddikjara fuqhom ukoll. Ir-raġuni ta' dina il-qasma fil-poplu ta' Alla, għaliex bħalma għedna Iżrael huwa il-poplu ta' Alla, saret minħabba li il-poplu ta' Iżrael ma baqax jimxi mal-kelma ta' Alla, ma baqax jimxi mal-liġi tal-mulej, ma baqax jimxi mat-Torah. U żewġ affarijiet gravi li kienu qed jagħmlu kienu ma baqgħux iżommu s-sibt qaddis, naqraw anke fil-Bibja meta nkunu qed nistudjaw naraw li anke kien hemm perjodu fejn ma kinux iserħu l-art kif suppost, u apparti li ma kinux iżommu s-sibt qaddis kienu wkoll jadoraw Allat foloz biex jadoraw suppost lill-Alla ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob. U propju fuq hekk il-mulej iddeċida li jaqsamhom u jikkastigahom. Il-problema tal-dar ta' Iżrael, jew biex nagħdilha hekk id-dar ta' Efraim, għax aħna għandna id-dar ta' Efraim u d-dar ta' Ġuda. Dik id-dar ta' Efraim tiżejjaħ id-dar ta' Iżrael ukoll. Il-problema ta' dan il-poplu kien li tant kellhom vizzju biex jadoraw l-idoli illi qatt ma setgħu jeħelsu minnha. Tant hija qawwija dan il-vizzju li għandhom għall-idolatrija illi anke illum il-ġurnata imxerdin mad-dinja kollha xorta baqgħu jimxu b'dik is-sistema. U għal mijiet ta' snin Efraim kompla jitħammeġ billi jadura immaġini foloz. X'qed ngħidu? Qed ngħidu li 10 popli, 10 tribujiet, Alla qabalhom ikkastigahom, issa naraw il-profezija xi tgħid tefaħħom imxerdin mad-dinja kollha u qallhom il-fatt li ħadkunu mxerdin mad-dinja kollha intom issa ħataqgħu u tibdew tgħixu bħalma jgħixu l-pagani u tieklu laħam li mhuwiex ikel u tadurawni festi li jiena ma ordnajtx u taduraw anke idoli, meta qed ngħidu idoli mhux bil-fors statwi, jekk inti għandek festa l-mulej ma qallekx biex iżommu qed iżomma u ma tistax titlaqa dik il-festa għal ħafna raġunijiet, allura dik il-festa li saret idolu. Għax hawn min jaħseb li l-idoli huma biss statwi minn uxa, ma mhux hekk biss. U kif qed naraw għal mijiet ta' snin Efraim kompla jitħammeġ billi jadura dawn l-immaġini sakemm fl-aħħar Alla qal isma' daqshekk. Tant kien xeba illi tagħhom il-kitba tad-divorzju. Alla iddivorzja l-poplu tiegħu. Tinsewx illi taħt mill-Muntanja Sinaj meta Alla tom il-ketuba, meta Alla tom it-Tora kienet il-kitba ta' żwieġ bejn Alla u l-poplu ta' Iżrael fejn waħda minnhom, waħda mill-ketuba
mill-kitba ta' żwieġ qallhom biex joqogħdu attenti u ma jodorawx idoli, speċjalment imnaqxa, u huma hekk kienu qed jagħmlu. U allura laħas il-ħtieġa li jiddeforzjahom. Ejja ħalli mmorru fil-ktieb tal-profeta Eżekjel, profeta interessanti ħafna li ħafna jgħidulek għax meta naqrah ma nifhmux. Għaliex kif bħalma dejjem ngħidu il-Bibja mhux ktieb biss li taqrah imma huwa ktieb li tistudjah. U meta talloka l-ħin tiegħek għall-istudju, il-kelma Alla tajna biex nifhmuha mhux qiegħda hemm għal xejn. U fil-ktieb ta' Eżekjel ħanaraw x'ġara meta profetizza fuq il-futur kemm tad-dar ta' Iżrael kif ukoll fuq id-dar ta' Ġuda. U l-profezija ta' Eżekjel tibda minn Eżekjel kapitlu 4 ħnibdew minn versi 1 sa 6 u l-mulej permezz ta' Eżekjel qed jgħid hekk. O int, o bniedem, ħu maduma, qiegħda quddiemek u ħażżes fuqha il-belt ta' Ġerusalemm. Imbagħad assedja ibni ħajt madwara, tella rampa magħha u qassam il-kamp kontrija. U waqqaf dawra mejt magħha l-magni tal-ħadd tas-swar. Ħu taġen tal-ħadid u qiegħdu bħalli kieku ħajt tal-ħadid bejnek u bejn il-belt u dawwar wiċċek leha. Tkuni l-assedjata u int li tassedja. Dan hu sinjal għal dar Iżrael. U int imted fuq ġembek tax-xellug u jien inqiegħed fuqek il-ħażen ta' Iżrael. Int titabba bil-ħażen tagħhom daqs lat tal-jiem li ddum minn dud. U jien nagħmellek lat tal-jiem 390 daqskemm jgħoddu s-snin ta' ħażen tagħhom. Għal daqshekk żmien int titabba bil-ħażen ta' dar Iżrael. Meta jintemmu dawn, int timted għat-tieni darba fuq il-ġemb tal-lemin u titabba bil-ħażen ta' dar Ġuda 40 jum għal kull sena. Mela x'qed naraw hawnhekk, hawnhekk qed naraw l-Alla jgħid l-Eżekjel biex jagħmel dik nidula forma ta' belt minjatura żgħira, ġifieri għal daw li jagħmlu l-minjaturi u jirabu jistgħu jifhmu jiena x'qiegħed ngħid, forma ta' belt fiċ-ċokon għallu biex joqgħod fuq ġemb għal perjodu ta' żmien irrelatat ma' żmien li huma kienu ilhom joħduha kontra Alla. U qed naraw li d-dar ta' Iżrael kienet ilha għaddejja toħodha kontra Alla ma timxix mat-Torah mal-kelma tiegħu għal 390 sena sħaħ. Għallu wkoll l-Eżekjel biex joqgħod fuq il-ġemb għal perjodu ta' żmien irrelatat mal-kastig tad-dar ta' Ġuda. U għallu qgħod 40 jum għal kull sena. U s-sinjal ta' kastig għad-dar ta' Efraim minħabba l-vizzju tal-idolatrija allura huwa ta' 390 sena waqt li dak ta' Ġuda huwa ta' 40 sena fil-Babilonja. U Eżekjel jgħidilna li id-dar ta' Iżrael speċifika ġifieri mhux it-tribu ta' Ġuda, tinsewx issa qed jgħawek qiegħed jagħmel il-profezija fejn qed jgħid isma' l-poplu tal-Alla ħinqasam, il-poplu ta' Ġuda ħajmur naħa u l-poplu ta' Iżrael ħajmur naħa oħra. U se jgħidilhom Alla permezz ta' Eżekjel illi meta se jkunu eżiljati ġifieri m'għadhomx jgħixu aktar issa fl-art imwiegħda fuq dak li għamlu, kienu ser jitħalltu mal-pagani u kienu se jispiċċaw jieklu anke ikel minn tagħhom, ikel li Alla jgħid mhuwiex ikel għalikom. Ikel illi Alla qal dak huwa ikel maħmuġ u li Alla huma min huma fejn huma mhux suppost dak li kell jikluh. Araw x'qal Alla permezz ta' Eżekjel lill-10 tribujiet ta' Iżrael inferxa mad-dinja kollha. Ħammorru Eżekjel kapitlu 4, versi 12 u 15. U int tikola bħal ftira tax-xejl moħmija qudiemhom bil-ħmieġ tal-bniedem. Hekk jgħid il-mulej, ħobżhom maħmuġ qed jieklu wlied Iżrael fost il-ġnus fejn jiena se nsuqhom.
U jiena qed, Sidi Mullej, qatt ma tniġġist, sa minn żorita qatt sal-lum ma kilt minn bima mejta jew żbranata, u qatt ma daħal f'ħalqi l-laħam imniġġes. U qalli, ara, ser nagħtik il-ħmiġ tal-baqar flok ħmiġ il-bniedem biex taħbes il-ħobs tiegħek fih. X'qed jgħid Alla hawnhekk permezz ta' Eżekjel? Qed jgħid li meta ħajkunu ferxa mad-dinja kollha, l-10 tribujiet ta' Iżrael, dawk il-popli, ser jieklu ikel maħmuġ bħalli kieku fil-fatt qallu lil Eżekjel qallu aħmi il-ħobża tiegħek u l-nar li taħmi fuqu irid ikun mill-ħmieġ tal-bniedem. Daqshekk se jkun maħmuġ l-ikel li l-poplu imxerret mad-dinja l-poplu ta' Iżrael ser jiekol meta jkun imħallat mal-pagani. Infatti mbagħad naraw l-Eżekjel qed jgħidlu mmajna qatt ma tniġġis qatt ma kilt laħam maħmuġ laħam imniġġes u l-mulej allura lilek ħantik illi flok taħmih bil-ħmiġ tal-bniedem aħmih bil-ħmiġ tal-baqar. U din hija profezija li turi kif id-dar ta' Iżrael kienu se jispiċċaw jieklu ikel maħmuġ meta jitħaltu mal-pagani kull fejn ikunu, kull fejn kienu ser jiġu mifruxa minħabba dnubhom. Interessanti niġbdu il-punt illi il-poplu ta' Ġuda illi wkoll ittieħed għal 40 sena fl-eżilju qatt ma tħammeġ bikel maħmuġ. Kemm dam fl-eżilju xorta baqa' jiekol l-ikel li suppost kellu jiekol skont it-Torah dak illi il-poplu ludi jsejjaħlu ikel koxer. Ikel li huwa skont kif iridna Alla li niklu. It-tribu ta' Ġuda qatt ma miss laħam imniġġes qatt ma kiel ikel maħmuġ. Mentri il-poplu ta' Iżrael imxerret mad-dinja kollha il għaliex għadu fissat, għadu fil-vizzju illi jadur Alla bil-mod kif jaħseb hu u mhux kif irid Alla. Il-fatt għalkemm jgħid li hu Kristjan illum il-ġurnata xorta qed jiekol ikel maħmuġ. U hawnhekk fejn jibdew ġejjin il-problemi, għax aħna naħsbu li l-kmandament jissemmix li sem Alla fil-batal ifisser illi għax tkun qed tidgħajq. Le, li tikser il-kmandament issemmix li sem Alla fil-batal ifisser toqgħodx tgħid li int Kristjan, toqgħodx tgħid li int temmen b'Alla, u mbagħad in-nies jaraw tiekol ikel li Alla qallek isma' dak maħmuġ mhux suppost tieklu. Dak li jfisser dak il-kmandament issemmix li sem Alla fil-batal li toqgħod tiftaħar kemm int qaddis, li toqgħod tiftaħar kemm taf il-Bibja bl-amment u mbagħad kull fejn tmur tarak tiekol dak kollu illi Alla għalilna biex ma niklux. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti għaliex aħna bħala poplu Malti tradizzjonalment l-ikel tagħna huwa dak kollu li Alla għalilna tiklux. U hawnhekk fejn ħafna jridu jiftħu għajnejhom. Hawnhekk fejn ħafna jridu jaċċettaw dak li Alla qed jgħid. Għaliex inut li ngħidu li aħna Kristjani u mbagħad nieqpaw nieklu dak li kelli aħna nieklu għaliex anke l quddiem insemmuhom f'Iżajija hemm żewġ passaġġi fejn jgħidu il-kastik għal dawk li jieklu dan l-ikel u minn xiex iridu jgħaddu dawk li meta jiġi Jaxua jsibhom qed jieklu dak l-ikel. Imma il-poplu ta' Iżrael kif qallu Alla stess inferrex mal-ġnub simħallat mal-pagani kien ser jaqa' fil-vizzju tal-pagani. U qed naraw li inferxa u mħalta mal-pagani għal dawn l-aħħar 2730 sena u fuqhom għadna sallu il-poplu talla li jgħid li hu Kristjan jiekol dak li Alla qallu isma' dak mhux ikel għalik. Dawn huma dawk in-naċ il-mitlufa li Jaxua qal li ġie għalihom. Jaxua ma ġiex għal dawk li ma jridux jemmnu fih. Meta Jaxua kien qed jitkellem qallhom jiena ma ġejtx ħlief biss għan-naċ mitlufa ta' Iżrael. Min huma in-naċ mitlufa ta' Iżrael? Daw in-nies li ġew mixxerda mad-dinja kollha illum wara dak iż-żmien kollu
ħadd ma jaf minnu min, allura ma nafux minnu Iżraelit bid-dem, ma nafux jekk aħna Iżraeliti bid-dem, ma nafux mill-liema tribu ġejjin, għalkemm illum hemm testijiet li tista' tagħmel tad-dem u tkun taf id-dem tiegħek inti minn fejn inti ġej, kif diġà għedna jekk m'intix Iżraelit xorta spiritwalment Alla fetaħ it-triq permezz ta' dak li għamel Jexua għalina u nistgħu nkunu parti minn Iżrael. Imma l-argument tagħna huwa dan, dawn in-naċ il-mitlufa illum huma imħalta ma' l-knejjes hekk imsejħa Kristjani. U imkien ma naraw li d-dar ta' Ġuda waqgħet f'din il-profezija u kielu ikel maħmuġ. Illa li xax bħalma għedna id-dar ta' Ġuda baqgħet dejjem ġo Iżrael. U ħanaraw għalfejn id-dar ta' Ġuda baqgħet ġo Iżrael għax hemm skop hemm raġuni għalfejn Alla ħallihom Iżrael. U l-oħrajn ħarġhom minn hemm. Il-profezija ta' x'kien ser jiġri lid-dar ta' Iżrael insibuha fil-ktieb ta' l-ewwel Slaten u ħanibdew kapitlu 11 minn versi 29 sa versi 39. Bej wieħed u ieħor xi 12 il-vers, imma rridu nisimgħuhom irridu nkunu nafu Alla x'qed jgħid f'dan il-ktieb il għaliex minn hawnhekk ħadd tibda ir-raġuni għalfejn Alla kellu jaqsam il-poplu tiegħu. U fl-ewwel Slaten kapitlu 11 vers 29 nibdew naqraw hekk. U ġara li darba minnhom Ġeroboam ħareġ minn Ġerusalemm u fit-triq iltaqa' miegħu Aħija, il-profeta minn Silo. Dan kellu fuqu mantar ġdid u kienu waħedhom fir-raba'. Mbagħad Aħija qabad il-mantar ġdid li kellu fuqu u ċartu fit-12 il-biċċa. U qal lil Ġeroboam ħu 10 biċċiet għax dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael, arani ser naħtaf is-saltna minn dejn Salamun u lilek natik 10 mitribujiet. Inħallilu tribu wieħed minħabba David il-qaddej tiegħu u minħabba Ġerusalemm il-belt li għażilt minn fost it-tribujiet kollha ta' Iżrael. Għaliex hu tellaqni u niżel jadura l-Astoret, Alla tas-Sidonin, il-Kemos, Alla tal-Mowab, u l-Miklom, Alla tal-Amonin, u ma mxewx fit-triq tiegħi, u ma għamlux is-sewwa f'għajnejja, u ma ħaristx il-liġi u d-digriti tiegħi bħal David missieru. Lilu imma ma noħodlux is-saltna sħiħa minn idejh, imma nħallih prinċep il kollha ta' ħajtu minħabba David, il-qaddej tiegħi, li jien għażiltu u li ħares l-ordnijiet u l-liġijiet tiegħi. Jien naħtaf is-saltna minn idejn ibnu u natik 10 tribujiet minna. U lill-ibnu nagħtih tribu wieħed biex jeqpa' xrara lil David il-qaddej tiegħi għal dejjem qudiemi f'Ġerusalemm. Il-belt li nażilt għalija biex fiha jkun hemm ismi. U lilek nieħdok u inti s-saltan fuq kull ma tixtieq qalbek u tkun sultan fuq Iżrael. U jekk inti tisma' minn kull ma nordnalek u timxi fit-triqati u tagħmel dak li hu sew f'għajnejja billi tħares id-digridi u l-ordnijiet tiegħi bħalma għamel David il-qaddej tiegħi, jien inkun miegħek u nibnilek dar soda. Bħalma bnejt lil David u nerħi lil Iżrael f'idejk. U bekk nakkes lil nisel David minħabba fekk, imma mhux għal dejjem, din hija l-profesija li Alla għamel u fejn qed jgħid li kien se jaqsam it-tribujiet ta' Iżrael 10 kienu se jmorru naħa u tribu ta' Ġuda kien se jmur in-naħa l-oħra. Ma ninsawx li ma' tribu ta' Ġuda kien hemm ukoll it-tribu ta' Benjamin. U hawnhekk fejn qed naraw il-mulej qed jgħid jekk inti tibqa' timxi fid-digriti tiegħi, jekk inti tibqa' timxi mal-ordnijiet tiegħi, jekk tagħmel bħalma għamel David, jien inkun miegħek u nibnilek dar soda. U jiena ngħidlek ħabib li qed tismani, ħabiba li qed tismani, jekk inti timxi mal-ordnijiet tal-mulej, jekk inti timxi mad-digriti tal-mulej, Alla qed jgħidlek u jibnilek dar soda. Imma rridu nimxu mal-kelma tiegħu
Irridu nimxu mal-kmandamenti tiegħu. Għaliex aħna nippretendu li irid ikollna kollox irridu l-barkiet imma il-kelma talla ma naslux biex nobduha. Ngħidu li fil-fatt ngħidu li qasada tot illum il-ġurnata. Dina li qrajna hija l-profezija li titkellem kif id-dar ta' Iżrael u d-dar ta' Ġuda ma kinux ser jibqgħu s-saltna Magħquda issa. Bħalma kienu taħt ir-re David u ir-re Salamun. U fil-fatt qed jgħid Alla qed jgħid isma' li tribu wieħed ħanħallih ġo Iżrael biex inżomm kelmti ma' David għax lil David din hija l-profezija li titkellem kif id-dar ta' Iżrael u d-dar ta' Ġuda ma kinux ser jibqgħu saltna Magħquda. Bħalma kienu taħt ir-re David u r-re Salamun. U fil-fatt bħalma rajna Alla qal ukoll fil-profezija illi ma kien se jħalli fdal, kien se jħalli tribu ġewwa Ġerusalemm, ġewwa Iżrael, sabiex iżomm kelmtu ma' David meta Alla wieħed il-David illi fuq it-tron ta' David dejjem irid ikun hemm xi ħadd qatt ma jieqaf ikun vojt dan it-tron. U Alla biex iżomm il-kelma ma' David allura ħalla it-tribu minnhom ġewwa Ġerusalemm. Għalhekk it-tribu ta' Ġuda ittieħed biss għal 40 sena u mbagħad ġie lura, mhux bħat tribu ta' Iżrael id-dar ta' Efraim illi tferxet mad-dinja kollha u ormai issa ilna fuq dal-aħħar 2750 sena ngħidu illi il-poplu ilu jiġri daqshekk mad-dinja kollha. U tinsewx għaliex saret din il-qasma. Insaret il-qasma minħabba li rrebellaw kontra it-Torah, kontra il-liġi talla, kontra l-kelma talla. U x'għamlu waqgħu għall-qima tal-idoli. U hekk għadhom jagħmlu daw l-10 tribujiet inferxin mad-dinja kollha għalkemm bħalma qed ngħidulkom f'dan il-programmi il-mulej issa beda min spiritwali ġdid dal-aħħar ftit snin, issa nitkellmu wkoll meta naħsbu li beda dana il-revival dan il-qawmin spiritwali dejjem skont ma tgħid il-kelma tagħna mhux għax nivvintaw aħna ma nivvintaw xejn, aħna nagħmlu l-istudji tagħna, tistgħu bħalna tiftħu l-kelma, tistgħu bħalna tagħmlu l-istudji tagħkom u taraw fejn taslu fir-riżultati tagħkom. Illa għaliex qed ngħid hekk, illa għaliex jekk verament aħna wasalna fl-aħħar bil-forsi jrid ikun hemm perjodu fejn Alla jibda jsejjaħ il-poplu tiegħu ma jistax ikun aħna wasalna fl-aħħar żminijiet u l-poplu talla għadu mferrex mad-dinja kollha jikser il-liġi bla doġġ illa għaliex jiġi mallem fil-knejjes li llum il-liġi ma dixtot. Il-mulej illum qed ikellem in-nies tiegħu clusters ta' nies inferxin f'pajjiżi differenti mad-dinja kollha. Hija għaqda interessanti ħafna li anki aħna ta' Messianic Malta nagħmlu parti minna uffiċjalment aħna qegħdin parti minn dan il-bridge illum il-ġurnata u l-konnessjonijiet tagħna huma ma' ħafna knejjes differenti kemm ġewwa l-Iskozja, l-Ingilterra, il-Kenja, knejjes li qed niftħu aħna, knejjes li qed iżommu s-sibt qaddis u jimxu mat-Torah. U għandna anke ħbiberija ma' knisja fil-Latvja, hemm ħafna knejjes li aħna bejnietna llum qed naraw dana il-profezija isseħħ, qed naraw din il-profezija tieħu il-ħajja, dak l-Adam illi Alla għall il-profeta biex jiddikjara fuq u jieħu l-ħajja qed narawh jieħu il-ħajja llum. U ħafna minn daw allura in-nies ta' l-10 tribujiet inferxa mad-dinja rreġgħu ġejjin lura lejn Alla. Bħalma konna qed ngħidu, ir-raġuni għalfejn Alla ħeles id-dar ta' Ġuda kien minħabba David. U id-dar ta' Ġuda hija magħmula primarjament mit-tribu ta' Ġuda u ta' Benjamin u it-tribu ta' Levi. Daw dejjem kienu 3 popli identifikati fuq din l-art. Daw huma nies illi sal-lum għadhom jafu min huma, jafu li huma mit-tribu ta' Ġuda, illa għaliex jistgħu jmorru lura fl-istorja, il-fatt li baqgħu jgħixu ġo Iżrael għad għandhom l-istorja, għad għandhom il-ħistri tagħhom, il-patrimonju tagħhom, jafu min kien missierhom u jafu minn fejn ġejjin, jafu l-eruq
ta' tribu tagħhom. Allura it-tribu ta' Ġuda jafu min huma, it-tribu ta' Benjamin jafu min huma u anke it-tribu ta' Levi jafu min huma. Infatti illum għalkemm aħna bil-fors naqblu ma' dak li dejjem ikun qed isir, imma anke illum naraw pereżempju nies mit-tribu ta' Levi li qegħdin jippreparaw biex meta jkun hemm it-tielet tempju jkunu jistgħu jagħmlu s-servizz fih bħala saċerdoti, għaliex is-saċerdoti ma jistgħux ikunu barra mit-tribu ta' Levi. Is-saċerdot bil-fors irid ikun mit-tribu ta' Levi u ħafna huma dawk li llum ġo Iżrael stess għandhom l-iskola fejn fiha jitalmu ir-ritwali skont il-Bibja biex meta jerġa' ikun hemm it-tielet tempju mibni ikunu jistgħu jagħmlu s-servizz lil Mulej fih. Ġodaw it-tribujiet ma' tribu ta' Ġuda, ma' tribu ta' Benjamin u ma' tribu ta' Levi insibu wkoll fdal għalkemm mhux kbir ħafna mill-10 tribujiet l-oħra ta' Iżrael. Ma jfissirx li ġewwa Iżrael hemm biss Ġuda, Benjamin u Levi, magħhom hemm ukoll imħalta xi fdal nerġa' ngħid għalkemm huwa żgħir ħafna mit-tribujiet l-oħra. U l-istess ħaġa insibu fid-dar ta' Iżrael. Fid-dar ta' Iżrael insibu fdal imħallat mit-tribu ta' Ġuda, imħalla speċjalment biswiċ, jista' jkun diġà kienu żewġu meta kienu għadhom qed jgħixu ġewwa Iżrael u ġew imħalta għalkemm baqgħu l-istess poplu x'deka dejjem kienet dak li Alla ordna. Alla dejjem ordna illi il-poplu tiegħu irid jiżżewweġ ġol poplu tiegħu, ma jistax jiżżewweġ barra l-poplu tiegħu. Il għaliex naraw dan huwa wieħed mill-żbalji li jagħmel Salamun, meta Salamun beda jiżżewweġ u kellu ħafna konkubini illi ma kienux ta' twemmin bħal tiegħu, x'ġara Salamun ġie mkaxkar magħhom. U spiċċa imur magħhom fil-ġonna jixel l-inċens biex jaduraw il-allat tagħhom. Interessanti, imkien ma nsibu fil-Bibja l-Alla jċanfar il-Salamun għax kellu ħafna nisa. Il-żball li għamel Salamun kien illi ħalla dawk in-nisa ikaxkruh. Nesa l-Alla tiegħu biex seta' jadura l-Alla tagħhom. U danu dak li jiġri meta jkun hemm it-taħlita lekk Alla qatt marit li l-poplu tiegħu jitħallat ma' nies minn barra. Dal-aħħar għadna kif għamilna studju fuq il-ħajja ta' Abram u ta' Sara u anke fejn il-Mulej jgħid li Abram bat il-serf tiegħu fittex arusa għall-Iżak għat-tifel tiegħu u qallu mur fejn nibatek jien u jekk ma ssibx mara għal-ibni minn fejn ser nibatek jien, issibx oħra minn popli oħrajn, mill-poplu tiegħi trid issibilu. Il-ġdirka dejjem kienet ordni tal-Mulej. U x'ġara llum il-ġurnata? Llum ġara li l-10 tribujiet ġew inferxa mad-dinja kollha u tħaltu daw il-ħafna nies, ħafna huma dawk li tħaltu ma' nies li anke illum għadhom pagani u x'ġara matul iż-żmien anke daw l-10 tribujiet inferxa mad-dinja kollha spiċċaw pagani għax insow ir-roots tagħhom, insow il-patrimonju tagħhom, insow l-eruq minn fejn ġejjin u spiċċaw huma wkoll illum parti mid-dinja, iqimu l-Alla kif tqimhom id-dinja. U dan huwa dak ix-xogħol li Alla qed jagħmel bħalissa ħbib tiegħi. Alla qed jerġa' jaqbad dawn in-nies, qiegħed isejħilhom lura u dawk li qed jisimgħuh qegħdin jitilqu mill-knejjes ta' Babilonja. Qegħdin jitilqu. L-esperjenza tagħna aħna qiegħda fil-Kenja. Il-Kenja nies fejn jikbur ngħidulna ejjew għall-Muna għax qed nitalmu nofs verità. U meta mmorru u nsaqsuhom milliema knisja intom ġejjin, ħafna ħarġin minn Knisja Rumana Kattolika u ħafna ħarġin mill-Knisja Evanġelika, speċjalment Pentekostali Karizmatika. Dawn in-nies jaqraw l-uniku Bibja li għandhom għax normalment il-pastor biss ikollu Bibja kemm huma fqar, fil-fatt parti mix-xogħol tagħna aħna huwa li inwasslu l-Bibji lil dawn il-knejjes ħalli n-nies ikunu jistgħu jistudjaw. Imma meta qed jistudjaw il-Bibja, daw qed isibu pereżempju ir-raba' mandament fejn Alla jitftakar biex iżżomm is-sibt qaddis.
U dawn in-nies jibatulna jgħidulna ejjew għalmuna x'irridu nagħmlu, kif inżommu s-sibt qaddis, x'jiġifieri nżommu s-sibt qaddis, x'differenza hemm li żomm is-sibt u mhux il-ħadd. U dan huwa x-xogħol li aħna qed immorru nagħmlu ġewwa l-Kenja. Dan huwa x-xogħol li Alla qiegħed jagħmel ġewwa l-Kenja. Mhux ġewwa l-Kenja biss ma ġewwa d-dinja kollha. Qed isejjaħ nies. Qed isejjaħ nies minn kull imkien. Biex jerġgħu lura u jqimuh u jadurah kif kien jadurah Abraham, Iżak u Ġakob. Biex jadurawhu x'qed jagħmlu qegħdin jindmu għax il-messaġġ tal-profeti dejjem hekk kien. Il-profeti dejjem pritkaw l-indiema, indmu, duru u erġgħu ibdew qimu l-mulej skont it-tora tiegħu. Dejjem qed kellmu l-profeti, jekk hemm il-profeta li mwassalx dan il-messaġġ nitlobkom issibuhuli u tgħiduli bih. L-istess messaġġ illi dejjem pritka Ġwanni l-Battista. Ara mhux veru, Ġwanni li xogħlu kien bl-ispirtu ta' Elija ġo fih biex jipprepara t-triq tal-mulej, il-messaġġ tiegħu dejjem kien indiema, indmu għax is-salfna tal-mulej waslet. Indmu erġgħu turu u ibdew obdu il-liġi ta' Alla, erġgħu ibdew obdu l-10 mandamenti kollha kemm huma. Kien l-istess messaġġ li pritka Jaxua meta ġie lura mimli bl-Ispirtu Santu minn ġo d-deżert. X'kien il-messaġġ l-ewwel wieħed li pritka Jaxua? Indmu, duru lura lejn it-triq tal-mulej. Hija dejqa u ftit jgħaddu minnha ħbib tiegħi. Imma duru u għaddu minnha. Kien l-istess messaġġ illi pritkaw l-apostli mimlija bl-Ispirtu Santu. Morru waraw id-diskors ta' Pietru. Fuq x'kien l-ewwel diskors li għamel Pietru mimli bl-Ispirtu Santu. Għax kien mimli bl-Ispirtu Santu għallhom indmu. Erġgħu duru biex timxu mal-mulej fit-triqatu skont il-liġi tiegħu, skont it-Torah, skont l-istruzzjonijiet tiegħu sejħilha li trid imma teqpa' dik dejjem teqpa' l-istruzzjonijiet ta' Alla. Il-mod li Alla qed nisma' hekk tridu tagħmlu biex ikolkom standard ta' ħajja tajba. Kunu qaddis għax jien qaddis qegħdin l-mulej imma kif tkun qaddis? Tkun qaddis billi timxi mal-kelma tiegħu. Mal-liġi, mat-Torah. Din hija ħafna ma jafux għalhekk tiġu imqarqa, intom ħafna ma tafux illi il-kelma li dejjem wassal Jaxua kienet minn ġo t-Torah. Jaxua qatt ma qal xejn li mhux qiegħed imniżżel fit-Torah. U jekk intom dan ma tafuhx jew jekk huwa ġdid għalikom, inħeġġukom biex tmorru tisimgħu is-7 partijiet li għandna fuq il-website tagħna messianicmalta.org u għandna sezzjoni ta' taħdita ta' tagħlim bibliku li jisima id-diskors tal-muntanja. Morru simgħu dawn is-7 tagħlim bibliku, id-diskors tal-muntanja, u taraw u tirrealizzaw kif dak li dejjem qal Jaxua kien qed jirreferi għal-liġi tal-Alla, għat-Torah. Għaliex qed ngħiduh da? Għax ħafna jgħidu li Jaxua waqqaf it-Torah, waqqaf il-liġi. Mu veru xejn, Jaxua għalilna jien ġejt biex inwettaqha u mhux biex inwaqqafha, mhux biex inkisserha, imma biex inwettaqha biex norikom kif tridu timxu skont il-kelma tal-Alla. Marru simgħu b'daw it-taħdidiet. Ħalli taraw kif Jaxua qatt ma qal xejn li mhix qiegħda fil-liġi tal-Alla. Allum bibtiegħi ħanifqu f'dan il-programm infakkarkom illi bħal dejjem qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.